Arrim il-Evanġelju ta' San Luqa. Wara li għal ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom, skont il-liġi ta' Mosè, ħadu ġerusalem biex jippreżentaw lill-Mulej kif hemm miktub fil-liġi tal-Mulej. Li kull tifel li twilet l-ewwel jiġi konsagrat lill-Mulej u biex joffru b'sagrifiċċju bargamim jew żewġ bċieċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-Mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-Mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dik li kienet trid il-liġi. U għala għaw fuq dirajħ. Birek lill-Alla u għal issa osit, tista tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kemtek. Għalli xajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għal-popli kollha. Dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija. Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawm inta ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li meruħ u int ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien, wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa, u mbagħad romlot. Sama kella 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejlu nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew, kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-Mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nazzaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli blerf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Mulej. Kemm nixtieq li għeġt imqar jum wieħed fid-dar tiegħek u tobmok u ta' missierek. Mill-ftit li wassaltinna jispikkaw il-virtujiet tal-ħajja tal-familja tagħkom. Virtujiet umani miksuba bid-batija, virtujiet frotta fidi kbira, veru kontu li b'sal-imħabba il-qofol ta' kull relazzjoni ġenwina. Ma naqsux mulej it-tensjonijiet, l-inkomprensjonijiet, il-momenti diffiċli. Ma superajtuhom kollha għax il-ħarsa tagħkom kienet fuq il-Missier li jagħti l-Ispirtu tiegħu lill-uliedu kollha. U b'hekk kelibtu l-egoizmu, il-firda, il-protagoniżmu żejjed. Ommok u missierek mulej fiċċew dejjem il-pjan tal-Missier, għexu kull problema qrib xulxin, irrispettaw bis-sħieħ l-interessi tat-tnejn. Lilek sabulek post fejn tammar, rabbewk, ipproteġewk, fitċewk. Lilek semawk, iddiskutew miegħek, ħasbu fuq dak li jettilhom. U inta taraf toqgħod taħtom, taċċettom, tirrispettom. Kemm nixtieq mulej li l-familji tagħna jkunu ritratt ħaj tal-familja tiegħek. Il-mudell tagħkom m'għadux wis moda. Imma kollox jindika li reġgħun bżonnu. Birek mulej il-familji li limitawhom, kattarhom fin-numru, kabbarhom fl-ispirtu u fil-qdusija.